B'differenza minn pajjiżi oħra, f'Malta u f'Għawdex is-servizzi tar-riabilitazzjoni mill-vizzi ta' droga u l-alkoħol jingħataw mingħajr ħlas mill-Aġenzija Setqa, il-Caritas u l-Oasi. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali qal li huwa impenjat jgħin persuni li qegħdin jaħdmu biex joħorġu mill-vizzi u għalhekk jinvesti biex dawn l-entitajiet jibqgħu jagħtu trattament u riabilitazzjoni. Ibbażata f'Għawdex il-Fondazzjoni Oasi tħabbrek biex tilħaq aktar persuni li jixtiequ jibdlu d-direzzjoni ta' ħajjithom. Bħalissa għandha 12 il-resident fi programm ta' riabilitazzjoni. Biftehim ġdid, il-Ministeru għall-Politika Soċjali impenja ruħu li jagħti lill-Fondazzjoni 2,300,000 euro fuq 3 snin biex ikopri 3 servizzi: programm residenzjali, terapija komunitarja u għajnuna għal wara trattament fil-waqt li tkompli s-saħħaħ element ta' prevenzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Oasi, Noel Sherry, qal li l-Oasi ilha 35 sena toffri dawn is-servizzi. Permezz ta' dan il-PSP li għandna kif iffirmajna qegħdin ningarantixxu li nkomplu noffru dan it-tip ta' servizz fuq bażi professjonali billi nimpjegaw persuni li huma mħarġin fil-qasam u wkoll billi noffru dawn it-tip ta' programmi u nkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna bris il-persuni li qegħdin f'pożizzjoni vulnerabbli u għandhom bżonn l-għajnuna. Il-Ministru Michael Falzon appella biex min għaddej minn sfidi ta' vizzi ifittex l-għajnuna u jinvesti fih innifsu għaliex jeżistu servizzi li kapaċi jerġgħu jgħinu lil dak l-individwu iqum fuq saqajh. Stqar li mill-esperjenza tiegħu fil-Ministeru għall-Politika Soċjali seta' jħosslu ġieħ, il-pis u l-qtieħ il-qalb ta' vittmi tal-vizzi li magħhom jerqu dawk l-aktar qrib tagħhom. Qal iżda li raw wkoll stejjer ta' suċċess fejn persuni reġgħu sabu ħajjithom mill-ġdid, bnew familja u anke negozji personali.